Se nitkellmu dwar il-kelma metafizika, issa din kelma li tbeżza ftit. U anki irridu noqogħdu attenti li ma nraħsuhiex. Il-kelma metafizika għandha x'taqsam l-ewwel nett, hija marbuta b'xi mod mal-kelma fiżika. Mela, il-kelma fiżika għandha x'taqsam mar-realtà ta' madwarna. Jiġifieri fiżika tfisser naturali. Hekk tfisser il-kelma Griega. U meta nistudjaw il-fiżika, qegħdin nistudjaw in-natura. Qegħdin nippruvaw niskopru x'inhuma l-iktar liġijiet ġenerali, ħafna drabi dak huwa l-isforz, illi insibu fin-natura li jgħinuna nifhmu u anke nipprediċu, imbassru kif se ġib ruħha n-natura. Ma dik hija l-fiżika. Imbagħad għandna il-metafizika. Meta tfisser lilin, tfisser ukoll wara, għandha żewġ tifsiriet. Mela, ħanibdew mit-tieni tifsira. Meta tgħid wara l-fiżika jiġifieri importanti li jkollok idea tan-natura biex tistaqsi mbagħad domandi oħrajn. Biex tistaqsi domandi forsi huma aktar diffiċli jew iktar profondi. U fil-fatt torbot allura mal-ewwel tifsira meta tfisser lilin, ġifieri lilin minn dak li hu naturali. Il-metafizika hija dixxilpina filosofika antika ħafna. Insibu ktieb illi insejħulu l-metafizika illi kitbu Aristotele, ġifieri 2300 sen ilu. Anzi, ftit aktar minn hekk. X'inhi din il-metafizika? Għandha x'taqsam ma tfittix ta' tip ta' diskors illi l-ewwel nett jiddeskrivi l-ħolqien kollu, in-natura kollha. U t-tieni anki imur lilin minn dak li hu naturali. Pereżempju, nista' nuża il-kelma bil-Malti ħaġa. Il-kelma ħaġa tista' tintuża għal tant affarijiet minn partikola subatomika għal stilla enormi, minn dvalja għal bniedem. Kollha huma ħaġijiet daw, kull waħda minnhom hija ħaġa. Imma stenna ftit iridu ngħidu, imma meta ngħidu jien naf lepton hija partikola subatomika hija differenti ħafna minn bniedem, imma tnejn huma ħaġiet, il-bniedem huwa ħaġa u l-lepton hija ħaġa. B'xi mod huma marbutin flimkien dawn, imma b'xi mod ukoll hemm id-differenzi. Mela kif nuża kelma bħal ħaġa, kelma tant ġenerali? Kif nuża l-kelma bħal wieħed? Nista' jkolli lepton waħda u bniedem wieħed. Dawn huma kliem ġeneralissimi illi nużawhom għan-natura kollha, però aħna nużawhom nindunaw li qed nużawhom b'mod illi hemm differenza wkoll fil-mod kif nużawhom, ma nużawhomx bl-istess mod meta nirreferu għal ħaġa u nirreferu għal oħra. Mela, il-metafizika għandha dat tip ta' punt ta' tluq. Imbagħad kelmiet oħra bħal dawn huma l-kelma sabiħ, kelma veru, dawn kollu huma kliem illi huma ġeneralissimi, ngħidulhom traxxendentali. Imbagħad bl-użu ta' dawn il-kliem tirrealizza li tista' tmur lilin minn dak li jgħidulna s-sensi. U allura il-metafizika tittanta titkellem pereżempju dwar Alla. Alla, il-mulej Alla, ma nistgħux aħna ikonna aċċess għalih permezz tas-sensi, permezz tal-mess, jew permezz tax-xam, jew permezz tal-ħars. Imma xorta nistgħu nitkellmu fuqu. Nistgħu nitkellmu fuqu billi nużaw dawn it-tip ta' kliem illi huma ġeneralissimi u meta nużawhom dwar Alla nindunaw illi qed nużawhom b'mod differenti minn kif pereżempju nużawhom meta nitkellmu dwar il-bniedem. Mela il-metafizika hija l-kapaċità tal-bniedem li jmur lilin appuntu minn dak li hu naturali, minn dak illi jgħidulu is-sensi. U bekk anki jista' jitkellem, jista' jgħid xi ħaġa, jista' anki jifhem xi ħaġa, imqar xi ħaġa żgħira dwar dak illi is-sensi ma jgħidulux. U allura
nistgħu ngħidu xi ħaġa pereżempju biex nitkellmu d-diskors tal-fidi mhux biss dwar Alla, imma dwar il-komunjoni tal-qaddisin ma' dawk pereżempju li diġà mietu u għaddew qabilna. Is-sensi tagħna ma jtunix aċċess għalihom. Nistgħu ngħidu xi ħaġa pereżempju dwar l-anġli. U tant realtajiet illi il-mulej Alla ħoloq u li s-sensi tagħna ma jgħidulna xejn dwarhom. Mod ġenerali, fil-filosofija mela, il-metafiżika hija tentattiv illi nużaw diskors biex immorru lil minn dak li jgħidulna s-sensi, u d-diskors tal-fidi jippresupponi din il-kapaċità tal-bniedem flimkien mar-revelazzjoni ta' Alla biex ukoll jista' jkun hemm diskors teoloġiku dwar realtajiet li jmorru lil minn din il-ħajja tagħna, lil minn dak li jgħidulna is-sensi hawnhekk.